Jiena Adrian Grima nilqakom għal din is-sessjoni fil-Festival Nazzjonali tal-Ktieb ta' din is-sena, illi fiha se nitkellmu dwar il-kliem ta' protesta, il-letteratura ta' protesta. Il-letteratura tal-protesta jew il-letteratura bħala protesta jew il-letteratura li tipprotesta. Hemm dawn l-isfumaturi differenti. U allura se jkollna nippruvaw nibdew b'definizzjoni. Hija letteratura li għandha nifs fit-tul bħal romanz 1984 ta' George Orwell, pereżempju. Hija letteratura militanti jew marbuta ma' kawża partikolari. Qed naħseb fir-romanz ta' Nadia Mifsud. Ir-rota daret dawra kważi sħiħa. Kemm romanz bħal dan li huwa biex ngħidlek mistieden illejla jidħol taħt din il-kappa ta' letteratura ta' protesta. Fl-1906 Lucia Levanzin-Inglot ippubblikat kitba bil-Malti taqbila bi protesta kontra l-mod kif ċerti ġuventur qarrieqa kienu jabbużaw mit-tfajliet li jinħabbu magħhom. It-taqbila tagħha jisimha l-iskoll tal-bniedma u hija risposta diretta lil xogħol ieħor li kien għadu kemm ġie ppubblikat bil-Malti kien traduzzjoni ta' Richard Taylor fil-fatt għax xogħol huwa oriġinarjament Taljan. Jismu l-iskoll tal-bniedem li kien attakk fuq in-nisa. Issa Lucia Levanzin-Inglot ċertament kienet tħares lejn il-kitba tagħha din it-taqbila tagħha bħala protesta. Imma l-impressjoni li tagħtina fil-kitba tagħha hija li ma kienitx qed tara hi stess bħala letteratura. Hemm differenza bejn letteratura impenjata, ngħidu aħna ġerminal, romanz ġerminal ta' Emile Zola li jitkellem fuq il-ħaddiema tal-faħam fi Franza u l-inġustizzi li jsiru magħhom. U l-letteratura ta' protesta hija letteratura ta' protesta hija letteratura li tipponta subajha lejn individwi, lejn istituzzjonijiet, hija letteratura li tqiegħed subajha fuq il-feriti tas-soċjetà. Ngħidu aħna l-ferita ta' mara li ma tistax tagħmel dak li trid b'ġisimha stess, kif hemm fir-romanz ta' Nadia Mifsud. Jew ta' gżira maħkuma minn bini bla kont u bla rażan. Jidher li hemm din il-missjoni ta' protesta fil-romanz ta' Karl Schembri, il-Manifest tal-Killer, il-ġabra ta' novelli tiegħu taħt il-kappa tax-xemx, il-poeżiji tiegħu Passju taħt ix-xita, ix-xogħol ta' Wayne Flask li hija ma' ġenbi hawnhekk Kapitali, romanz tiegħu, ir-romanz li ġa semmejna ta' Nadia, l-poeżiji ta' Nadia f'Kantuniera l-Bot. Imma qabel ma nibda b'Wayne u b'Nadia u Karl, illi qegħdin magħna virtwalment, nixtieq li nibdew bi Zvezdan. Jista' jkollok letteratura li kull ma tagħmel tipprotesta? Zvezdan huwa pubblikatur, huwa artist, imma huwa bniedem li jitkellem ħafna wkoll dwar il-letteratura. Jew mill-letteratura nistennew iktar minn sempliċi protesta. Nistennew xi ħaġa iktar komplessa, xi ħaġa iktar sottili. Hi, Adrian. I wish I could be there with all of you today. Unfortunately, I couldn't, but I was happy to receive your questions and participate this way. You have asked me how would I define protest literature. People often think of protest literature as being something like pamphlets or slogans. I think real protest literature is not too concerned with any kind of preconceived propagandas and messages. I think it is about total honesty, and that is more sensitive way of being countercultural. Being genuine is the main thing, and often that in itself is a move of resistance and protest. Because in today's world, conformity and uniformity has almost become a default setting through social media and so on.
it seems the writing without forceful ego and compassion seems very odd today. I think there are no rules. I would give you example of one poem, actually 2 paragraphs pulled out of the Julio Cortázar's book Hopscotch, and this little prose became a poetry. It's El Beso, The Kiss. This piece, most tender and beautiful description of kiss, which make heart perceive love and life, had power of change. This poem, written on the piece of paper, was carried in the pockets by so many rebel fighters against regimes in several South American countries. It was their mantra and their chant. That's about words. Grazzi, Zvezdan. ċiri, l-argument ta' Zvezdan huwa li l-onestà diġà minna nfisha hija qatt ta' reżistenza, hija qatt ta' protesta biex ngħidlek. U l-kitba m'hemmx għalfejn jgħidu. Ġifieri m'hemmx għalfejn jinstemaw qed jgħid Zvezdan bħalli kieku qed jagħmlu propaganda, bħalli kieku għandhom missjoni politika li jridu jwettqu permezz tal-letteratura tagħhom. Zvezdan qed jgħid li anki il-fatt li l-kittieba ma jkunux konformi, jirreżistu il-konformità, diġà huwa fih innifsu qatt ta' protesta. Ma nafx jaħseb fuq hekk Wayne Flask li huwa l-awtur ta' dan ir-romanz li hawnhekk għandna fuq il-mejda jismu Kapitali, xogħol li ħareġ fl-2017, pubblikazzjoni tal-Merlin, u xogħol li ħareġ ftit qabel il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia li titfaċċa mbagħad fit-tieni paġna tar-romanz. Zvezdan jieħu pożizzjoni li hija artistikament differenti minn dik li tuħu inti fir-romanz tiegħek Kapitali, Wayne. Skont il-kuntest, Kapitali inkiteb l-snin ilu ma tal-affarijiet kienu forsi daqsxejn differenti jew konna għadna ma nafuhomx milli huma llum ħnajdu hekk. Ċertament li r-rabja li hemm f'Kapitali hemm element li huwa element stilistiku fih, imma nasal naqbel ma' Zvezdan illi mhux neċessarjament l-awtur għandu jgħajjed. Jien naħseb iktar laqtitni frażi oħra li qal Zvezdan li jekk inti qed timxi kontra l-kurrent, bħal dik it-taqbila semmejt l-ewwel inti, kien qed timxi kontra l-kurrent, diġà għandek ċertu element ta' protesta, issa mbagħad jiddependi wieħed jagħżel dejjem kemm jixtieq ikun jagħmel storbju, kemm xi lingwaġġ jixtieq juża, x'immaġni setting, eċetera, eċetera. L-intensità hija dejjem differenti, però naħseb li dak li qal Zvezdan li inti artist li għażilt li ħatibqa' fil-mainstream kulturali toqgħod attent ma tirfiskallijiet u dina u Malta hija xi ħaġa naraw spiss anke biex ma jkollikx problema meta jasal iż-żmien tapplika l-fondi tal-Arts Council pereżempju, jew inkella konxjament se tieħu deċiżjoni u se tgħid isma' jiena artist li għandi ċertu ideal, għandi ċertu prinċipju, dan huwa li se nwassal fil-kitba tiegħi, li se nwassal fil-produzzjonijiet mużikali tiegħi, se nwassal fil-pitturi tiegħi. Dejjem naħseb li l-artist li huwa l-artija espressjoni tal-libertà mbagħad għandu ikollu wkoll l-ispazju biex ikollu l-libertà jażelu kemm jixtieq jagħmel storbi jew le, jew kemm jixtieq għajjem protesta jew le. Naħseb li hemm ċertu xogħlijiet artistiċi li forsi ma twildux biħsieb li jkunu xogħlijiet ta' protesta, ma jkunu xogħlijiet li jagħmlu forma ta' dokumentarju. Jista' jkun dak id-dokumentarju jispira lil min jaqrah, lil min qed isegwih sabiex jirribella naħseb hemm eluf ta' każijiet ta' kitbiet illi twildu b'intenzjoni f'mod u spiraw il-nies għal affarijiet oħra aktar quddiem. Nadia qed tissegwina minn Lyon. Nadia, il-letteratura mhux dejjem kontra. Il-letteratura mhux dejjem toħodha kontra l-idejat dominanti, l-istituzzjonijiet dominanti anki tal-moħħ irrid ngħid. Jaġi xi ftit għax naħseb li kien hemm xi punti interessanti, ħafna punti interessanti f'dak li qalu Wayne u Zvezdan. Per eżempju, naf li bħalissa, speċjalment bħalissa li tant taw kambjamenti differenti u tant
hija espressjoni li ħanuża bl-Ingliż imma the ground is shifting beneath our feet, imma tant modi differenti politikament, anke minħabba il-kwistjoni sanitarja, anki li għandha mbagħad effetti fuq l-ekonomija. U Zvezdan għal xi ħaġa li fakritni ħafna f'ċertu diskussjonijiet li kolli ma l-istudenti tal-arti. U hawnhekk forsi ħanoħroġ ftit, ħanitbiet ftit jew ħanwessa ftit id-diskussjoni, mhux ħanitkellem biss fuq letteratura, ħanitkellem ukoll fuq arti b'mod iktar ġenerali sewwa, fejn inti għandek dawk l-artisti li qed jgħidu isma' qegħdin f'sitwazzjoni fejn is-sitwazzjoni tant hija splussiva illi art for art's sake m'għadix tagħmel sens u li l-arti biex tkun tagħmel sens bil-fors trid tkun arti impenjata. Issa sa li ma punt tkun impenjata dak huwa eżattament naħseb wieħed mill-argumenti li kien qed jipprova li kien qed jagħmel referenza għalih wejn. Mbagħad għandek ukoll u din ara anke f'ċertu studenti tiegħi fejn jgħidulek illum il-ġurnata meta s-sitwazzjoni tkun normali, meta kollox ikun sejjer tajjeb, l-artisti huma kkonsidrati kważi bħala parażiti le. Dak l-ewwel punt li xtaqt ngħid, forsi fl-istess ħin qed nirrispondi daqsxejn qed inwieġeb daqsxejn il-mistoqsija tiegħek, ma nafx. Biex inkompli ftit ma dak li beda jgħid Wayne qabel, nemmen li f'kull forma ta' arti għandek fuq naħa l-kontenut, mbagħad għandek l-għodda li qed tuża sewwa biex inti fl-arti tiegħek. Issa il-protesta tista' tkun fil-kontenut biss imma inti you're working your way around għodda li hija più o meno konvenzjonali ngħidu jew tradizzjonali. Tista' tkun bil-maqlub, jista' jkun li għandek messaġġ li mhuwiex daqstant kif taqbad tgħid rivoluzzjonarju forsi imma mbagħad qed tuża għodda li huma. U jistgħu jkunu tnejn f'daqqa. U hemmhekk hija naqbel ma li qal Wayne speċta wieħed jiddeċidi kemm ħajamel storbju u bliema mod ħatamel storbju. Inti fil-bidunet kont qed tilna li ħatibda tibda b'definizzjoni. Biex ngħidlek il-verità, anke d-definizzjoni stess ta' x'inhi letteratura ta' protesta, għalija hija inqas ċara forsi milli x'inhu l-idea ta' protesta meta mbagħad noħodha f'termini ta' arti b'mod iktar ġenerali u ħanerġa' nirrikorri għall-arti għall-visual arts illi forsi għax saru parti importanti ħafna minn ħajti ta' kuljum, allura imma pereżempju fil-visual arts forsi anke minħabba l-għodda differenti, tant għodda differenti li jeżistu. Xkultant hija diffiċli wkoll li inti tibda tidħol f'ħafna kategoriji, fimt? Pereżempju, illum suppost qed nitkellmu fuq protest literature, fimt? Imma għandek ukoll protest art, imma mbagħad għandek ukoll resistance art, għandek ukoll sempliċement politically engaged art, mbagħad għandek forsi għandek ukoll dak li jissejjaħ bħala artivism. Issa dawn il-kategoriji xi kultant insiba diffiċli jien ngħid fejn tispiċċa waħda u fejn tibda l-oħra. Differenti minn xulxin u forsi kull individwu u kull artist għandu kif taqbad tgħid l-idea tiegħu ta' fejn tispiċċa waħda u tibda l-oħra. Naħseb il-kwistjoni hija wkoll jekk waħda għandniex nippretendu jew nistennew li hija superjuri għal oħra. Eżatti, dik hija mistoqsija oħra. Mbagħad fejn tidħol kif taqbad tgħid fejn tidħol letteratura, l-għodda hija ngħidu imma din nispera li jkollna ċans nitkellmu iktar il qudiem fuq hija
L-odda għanna l-istess, kulħadd għandu l-istess odda fidu, li pratikament hija l-kelma. Le, issa kif inti ħatuża l-kelma. U għammek mbagħad nidħlu id-differenza bejn il-lingwa u l-lingwaġġ forsi. Li rrid ngħid ukoll hija li l-arti li għandha differenti forsi minn modijiet oħra ta' protesta hija illi għandek dak li qed joħloq il-persuna li qed toħloq sewwa, issa jekk inti qed toħloq biċċa xogħol u forsi Karl jista' jkellimna ħafna iktar fuq din milli nista' jien, imma jekk jiena qed noħloq biċċa xogħol u qed niktibha minn fejn qed niktibha minn Malta, qed niktibha minn Franza, jekk jien qed niktibha minn pajjiż bħal Gaza, jekk jien qed bħal Palestina pereżempju, jew jekk jien qed niktibha minn pajjiż bħal Iran jew bħal Turkija, m'għandix l-istess impatt u m'għandix l-istess sinifikazzjoni forsi lanqas. U mbagħad għandek ir-receiving end le u l-istess skont fejn qegħdin in-nies li qed jirċievu dak ix-xogħol, l-impattiju ħajkun differenti. Naħseb li ġrat il-ħafna minna illi immorru festival x'imkien naqraw silta, naqraw biċċa illi forsi għal Malta tinstema' bħala mild jew soft u ikollha effett splussiv għax tkun qed tinqara f'kuntest partikolari. Jew bil-maqlub. Suġġett bħal abort li bħal Malta huwa splussiv, suġġett bħal abort fi Franza illi pratikament mhux ħajkollu l-istess impatt fuq in-nies. Mhix ħandu iktar, imma forsi Karl jista' wkoll jieħu xi ħaġa minn hemm, ma nafx. Grazzi Nadia. Karl, id-definizzjoni tal-letteratura ta' protesta, x'naħseb waħda mill-affarijiet illi fil-fema tiegħi rridu noqogħdu attenti minnha illum hija illi nistabilixxu li hemm tipi differenti ta' letteratura, hemm momenti differenti ta' letteratura u ħafna drabi daw it-tipi differenti ta' letteratura mhux superjuri għal xulxin. Ġifieri ma forsi tix titkellem inti fuq id-definizzjoni tiegħek ta' letteratura ta' protesta meta tqis il-kitbiet tiegħek fil-manifest taħt il-kappa tax-xemx, passju taħt ix-xita. Grazzi, Adrian. Jiena bħala kittib li minix akademiku, minix kritiku tal-arti u tal-letteratura, id-definizzjoni ma tikkonċernanix daqshekk, li tikkonċernani li jimportani u li jkun hemm storja tajba, li jkun hemm narrativa li żommni naqra. Mbagħad għandi preferenzi personali tiegħi li jinkludu awturi bħal José Saramago li nħoss li huwa awtur ta' protesta, ma l-iktar li tinteressani iktar kważi mill-protesta nnifisha hija s-sovverżjoni u l-awtentiċità. Sovverżjoni għaliex hija qatt ta' reżistenza lejn il-poter u li jissatirizzah u jwaqqgħu għaċ-ċajt u li jirridikolah. Naħseb dik hija arma b'saħħitha ħafna sa minn żmien il-Griegi u s-satira Griega li baqgħet ġejja. Dik hija forma ta' letteratura ta' protesta li teżisti. Kif qedlek, id-definizzjoni ma tikkonċernanix daqskemm l-impatt u l-awtentiċità ta' dak li qed tara. Imbagħad għandek kitbiet oħrajn tipo semmejt inti 1984, George Orwell, li tista' taraħ bħala romanz ta' mħabba. 1984 huwa romanz ta' mħabba. Ma romanz ta' mħabba taħt reġim totalitarju. Ġifieri il-letteratura fl-aqwa tagħha jekk xejn titraxxendi dawk id-definizzjonijiet u dawk il-borders u dawk il-pigeonholes li nippruvaw għamtuha biex inkunu nistgħu niddiskutuha f'kuntest akademiku, ma fl-aħħar mill-aħħar il-letteratura fl-aqwa tagħha hija dik li tikkonfronta l-umanità bil-mistoqsijiet l-iktar pertinenti, l-iktar imbarazzanti, l-iktar importanti li għandha l-umanità jeħtieġ li tiffaċċja. L-ipokrisija, l-bigottizmu, l-fundamentalizmu, l-intolleranza, il-mibeda, l-imħabba, huma fl-aħħar mill-aħħar daw kollha jistgħu jkunu ingredjenti f'romanz jew protesti jew poeżija tista' sejħla ta' protesta ma ta' ħafna iżjed minn hekk. U jien għalija jekk ħassaqsini x'in id-definizzjoni tiegħi risposta forsi daqsxejn non risposta hija li dik mhux importanti, mhux essenzjali u mhux neċessarja d-definizzjoni tiegħi tal-letteratura ta' protesta. L-iktar ħaġa importanti hija l-awtentiċità
u tinteressani b'mod personali il-sovverżjoni li semmejt il-Saramago, jekk taqra il-Vanġelu skont Ġesu Kristu huwa sovverżjoni totali ta' istituzzjoni, il-Knisja, il-Kattoliċiżmu, l-interpretazzjoni tal-poter u anka l-figura ta' Kristu li ġiet monopolizzata minn l-istituzzjoni. Dik hija huwa statement fih innifsu, però Saramago huwa storyteller per eccellenza, huwa dik li tinteressani fl-aħħar mill-aħħar. Li hemm il-messaġġ jekk trid huwa xi ħaġa li interessani lili personalment, imma qed naqrah għaliex huwa storyteller tal-ġen illi tantu sovversiv li l-istorja tiegħu hija qawwija daqs storja ħirġa mill-Bibja. Ġifieri dik għalija hija sovverżjoni li inti għandek storja tanti tajba li hija reali, li hija vera, meta l-fiction issir vera, ġifieri tgħidilna l-verità. Jien ma nħobbx nkun preskrittiv fuq l-arti u l-letteratura. Il-letteratura hija ħafna affarijiet u għandha tkun ħafna affarijiet. Minix jien għandi preferenzi personali tiegħi, però jekk kelli ngħid xi ħaġa li għandha tkun il-letteratura hija li tkun il-mera tal-verità li mhux necessarjament tkun realiżmu, altri minn realiżmu. Il-fiction innifisha hija vera iktar mill-artikli fil-gazzetti u fil-ġurnali u mill-kodba tal-istorja. Meta taqra ktieb tajjeb, romanz tajjeb jew poeżija li tpoġġik f'sitwazzjoni li m'intix, hemmhekk qed ittik verità li ħadd ieħor ma jista' jtik. Dik hija nifisha tista' tkun protesta. L-artikolazzjoni hemm livelli ieħor fuq il-livell tal-kreazzjoni fil-kitba li qed issir meta xi ħadd qed jikteb romanz, qed jissettjaħ x'imkien li ħoloqu, anke jekk qed jikkopja mir-realtà mhux problema, imma li inti qed toħloq xi ħaġa fix-xbija tiegħek, bil-lingwaġġ tiegħek, hija diġà fiha nnifisha xi ħaġa straordinarja. U xi ħaġa li għandha potenzjal rivoluzzjonarju, mhux dejjem hija rivoluzzjonarja, u mhux dejjem għandha tkun rivoluzzjonarja, imma fiha nnifisha li inti qed tappropja ruħek mill-lingwaġġ, mill-vokabularju, mill-taħdid, mill-frażijiet u tagħmilhom tiegħek diġà hija xi ħaġa enormi li għandha tkun iċċelebrata u li mbagħad minn hemm il-qudiem għandek imbagħad kwistjonijiet ta' narrattiva, ta' plot, ta' affarijiet karatterizzazzjoni, ta' metafori li użati fil-poeżija huma kriterji differenti li jagħmlu ħaġa aktar interessanti minn oħra. L-att innifsu tal-kreazzjoni li tirriċikla kliem, lingwaġġ użat u tapproprijah u timmiżapproprijah u tabbużah huwa xi ħaġa enormi. Interessanti ħafna, Karl, kemm dak li qed inti u kemm dak li qalet Nadia qablek u Wayne u Zvezdan, għaliex naħseb waħda mill-affarijiet li qed toħroġ mill-interventi tagħkom hija li fl-aħħar mill-aħħar il-letteratura hija ħafna affarijiet u tista' tkun ħafna affarijiet. Naħseb li n-nies Wayne u anki Karl, in-nies jistennew però illi l-awturi jintervjenu f'mumenti partikolari li l-awturi nisa irġiel bil-modi differenti tagħhom jintervjenu bil-letteratura tagħhom. Imma naħseb li hemm problema fiha din u din hija problema li semmi Lionel Shrivel Wayne fost oħrajn. Jgħid li it's dangerous for novelists to point a plot at a moving target, speċi jekk jiena se nitkellem dwar kwistjoni li qed isseħħ bħalissa u qed nikteb romanz li jieħu sena sentej biex inkiteb. Sakemm joħroġ ir-romanz tiegħi, naturalment dik il-kwistjoni tkun għaddiet jew tkun żviluppat ħafna. Allura il-letteratura Wayne kif tista' tirreaġixxi għal dan il-mument storiku b'dawn
b'din il-ħarsa iktar komprensiva, iktar sottili li qed jitkellem fuq fost l-oħrajn Karl. Kan nitkellem dwar il-letteratura Maltija nasabaw ħafna momenti storiċi li qegħdin jiġru f'daqqa u anke internazzjonalment. Dejjem insi problema meta nikteb xogħlijiet satiriċi tiegħi naf li l-lifespan tagħhom daw se jdumu tajbin għal bejn 6 xhur u 3 snin. Kapitali, nofs l-affarijiet li kien fih Kapitali li kienu miktubin frott il-finzjoni fl-2017, ħafna minnhom u ngħidha b'ċertu dieqa laħqu saru realtà sal-lum. Jiġifieri sibna żejt fl-2015 ma marriġ daqshekk il-bogħod minkejja s-surrealiżmu tagħha. Imma kien hemm elementi li wara ftit ta' żmien bdew jinsertaw li huma reali. Dil-ġimgħa kien hemm inċident fl-elezzjoni Amerikana fejn il-kampanja ta' Trump ibbukkjat flok hotell, ibbukkjat konferenza stampa barra ħanut tal-fjuri, tal-landscaping, u din hija xi ħaġa li jien rajt fis-serje li kien jikteb Armando Iannucci Vip u Ditikofit qabilha li dawn spiċċaw dawn is-serje li kienu jinkitbu kienu jiġu referenzjati mill-politiċi stess minħabba l-valur komiku tagħhom iktar mill-valur satiriku, fis-sens li kienet tiġi referenzjat minn nies li kienu l-mira ta' dik is-satira. Allura x'kienet jiġri din is-satira kienet qed tantiċipa dak li qed jiġri fil-verità. Dan il-każ tal-ħanut tal-fjuri ta' Trump huwa wieħed minn dawk l-iżbalji, l-affarijiet komiċi li jiġru f'dawn is-serje u dawn sertaw ġraw fir-realtà sforz l-inkompetenza u sforz l-għaġla. Li kienet jafas fuq u Jannucci fis-serje tiegħu ma kienx il-fatt li xagħtihu sempliċement żballu bookja venju bi żball, iżda kienet jafas appunt fuq dik l-għażla, fuq dik il-medjokrità, fuq dik l-inkompetenza li hemm fil-politika, mhux biss minn naħa tal-politikanti, imma anke mis-saf ta' nies li qiegħed hemmhekk biex jiġevu l-politikanti. Meta tikteb is-satira nasab awtomatikament tkun espost għal fatt li għandek anke kif għaddejjin l-affarijiet issa t-time spent tax-xogħol tiegħek huwa iktar limitat. Kif tista' tirreaġixxi l-letteratura ma nafx nixtieq però li jkun hemm iktar awturi, artisti huma li huma kantanti, pitturi li jkunu iktar voċiferi dwar ċertu kwistjonijiet. Differenza ta' li kont nemmen jien ħafna snin ilu ma l-vizzju tajtu mhuwiex biżżejjed tiktab xi ħaġa Facebook u anke l-espressjoni artistika nħoss li għandha ċertu limiti. Kapitali qal li kellu jgħid, mhux se nibqa' dej b'Kapitali għall-omri kollu Alla ħares, probabbilment naħseb anke jekk nikteb rumanz ieħor jew jekk nikteb ġabra ta' stejjer oħra mhijiex se tkun il-fulkru ta' dak li nista' nagħmel biex inwassal il-messaġġ tiegħi. Naħseb għalhekk għażilt li iktar mill-kitba tal-aħħar mersaq lejn l-attiviżmu. Adrian, jekk tippermettili, il-mistoqsija tiegħek hija vera interessanti u tinstema' isa dilemma, ma jien naħseb li mhix dilemma. Ovvjament hemm ġrajiet kurrenti, hemm affarijiet li għaddejjin qed iseħħu qed jinbidlu u uħud minnhom se jibqgħu mfakra u oħrajn se jintesew. U l-awtur mhux għalkemm jista' jkollu ċerta elementi profetiċi m'għandux il-profezija fis-sens li jista' jkun jaf li jekk kullum kelli nikteb ejja ngħidu novella fuq il-politiku li jmur jorqod fuq il-qabar ta' Kristu biex niftehmu, taf in-nies jibqgħu jieħdu referenza għal ftit xhur, għal ftit snin u mbagħad tintesa'. Imma l-qofol tagħha huwa jien x'ħan noħroġ fil-kuntest ta' emozzjonijiet umani, ta' poter, ta' mħabba, ta' infideltà, ta' korruzzjoni, ta' ġifieri. Dik imbagħad l-event isir inqas importanti u jsir l-iktar ħaġa importanti huwa x'qed ngħid x'inhi l-verità ta' dak li qed ngħid f'din il-novella jew f'dan ir-romanz. U allura l-letteratura tesplora s-sentimenti, l-biżat, l-aspirazzjonijiet, ix-xewqat, id-diżappunti, il-frustrazzjonijiet li jistgħu jkunu marbutin ma' politiku partikolari għax ngħidu kollox Karl u Wayne, ix-xogħlijiet tagħkom għandhom immedjatezza storika li ma tistgħux tiċħduha, ċertament. Jiġifieri ma nafx, f'idea pereżempju għandi poeżija ta' waħda mill-poeżiji tiegħek, Karl, Ġenin numru 4. Jiena l-iktar ħaġa li timpressjonani f'dat titlu mhijiex ġenin ma' numru 4. Jiġifieri l-istorja li tirrepeti ruħha sena wara l-oħra, le traġedja wara l-oħra. Twaqqafniex jekk naqbad nagħti bis-sieq, jekk nifqa' wiċċ il-mejda bil-pon ir-rabjat tiegħi, titlaqx il-grillu x'in tismani ngħajjad, x'in tara
in-nar tal-illa x'kien tħoss il-bomba teżżes l-art li serqu lilna l-kol bis-sigarru ta' Kuba, il-ġelatina, bis-sigarru ta' Kuba, il-ġelatina nixel. Ġifieri hemm ir-reazzjoni immedjata għal dak li qed jiġri ġenin. Imhemm ukoll l-istorja antika tat tradiment li wettaq il-bniedem fuq bniedem ieħor, le? Eżattu, dak li rrid ngħid jien li nsemmi ġenin u qed nieħu gost li qed tirreferi għaliha għandi poeżiji għal Muntader Azzajdi li huwa il-ġurnalist Iraki li tafa' iżraben tiegħu lejn George Bush. X'kienet ovvjament l-event innifsu huwa spettakolari huwa xi ħadd ħajbqa' mfakkar, però dak mhux l-iktar ħaġa importanti, l-iktar ħaġa importanti hija li dan l-event jinkapsula jiġbor fih ir-rabja ta' xi ħadd li pajjiżu ġie stuprat, ġie rrejpjat, ġie stuprat dik il-kelma, li ra l-pajjiżu mibjuħ dak il-mod u jiġi dan il-President Cowboy minn Texas u jirreklamah isu tiegħu. Dik li rid noħroġ u dik hija r-rabja, l-odju lej il-poter korrott, il-poter li korrott u li jkorrompi. Bħalma għandi il-bejjeħ tal-ħaxix Tunezin li beda il-rebbija arbija, jew saħansitra għandi poeżija għal wieħed li qatluh il-pulizija li kien marid psikjatriku. L-event seħħ, però jien m'iniex qed nirrapporta b'mod ġurnalistiku li kienet parti mill-ħajja tiegħi, dik kienet hija xi ħaġa oħra. Imma qegħdin il-poeżija tittik jew l-letteratura qed tittik il-lodda biex tieħu step lura, tieħu pass lura u tħares lej kif il-poter huwa deployed fil-forma tal-pulizija, fil-forma ta' violenza faxxista fit-toroq, ta' violenza assassina li hija anka kommissjonata mill-istat fil-forma tal-pulizija ta' qrati korrotti u inkompetenti fil-forma ta' politiċi li jħallu jikkommissjonaw da kollu biex ikompli għaddej. Dik huwa ovvjament statement politiku fiħdan tradizzjoni letterarja. Ekku. Ħan nisimgħu stqarrija minn Zvezdan issa. Jiena nixtieq li Zvezdan jitkellem dwar xogħol importanti ħafna tiegħu, verament xogħol poetiku ħafna jkolli ngħid. Jismu Wiċċna li fih Zvezdan ħa ritratti ta' 250 ruħ u staqsija mistoqsija sempliċi. Minn fejn inti? U mbagħad nixtieq li nisma' wara Zvezdan nixtieq nisma' ir-reazzjoni ta' Nadia u għandi poeżija ta' Nadia, ma hemm ħafna poeżiji ta' Nadia li nista' nirreferi għalihom. Nadia jiena qudiemi għandi fil-kċina, ma hemm poeżija anke riċenti li ppubblikajt wara dan il-ktieb, wara Kantuniera l-Bot, illi huma reazzjonijiet anki poetiċi b'saħħithom. Ħa nisimgħu Zvezdan jitkellem ftit Zvezdan dwar Wiċċna. About Wiċċna and your question if its publication is act of protest. I guess Wiċċna has that subversive maybe and protest connotation in trying to wipe artificially made political borders. That was my kind of when I was thinking on the beginning of a project and when I was planning it. But when book was published and exhibition opened, I think most readers or visitors would probably articulate it as some form of protest against nationalism, xenophobia, gender stereotyping, and so on. For me, it started more as a simple idea to present a variety of faces that inhabit and travel through this humble geography of our islands. And I wanted to include essays written in languages which influenced Malta through its history. I was giving authors a vague idea of what I'm making and letting them write whatever they feel like. That's what I told them. This was probably a headache for them,
but I really wanted them to write something from their heart. As any project of this kind, and probably any other creative projects, you start and you work, and you don't stop and let the project evolve. I had no idea how it will really look or feel going through finished book pages myself, and far from guessing readers' perceptions in advance. Basically, if I knew, I think, how such a project will end, I would probably feel it's not worth doing it much. Also, final project is a different kind of book, mixing portraits with writings, etc. With people. Having close to 250 people directly involved, talking to each other, making frontal, bare shoulders portraits, and always asking them that question, where are you from? And answers to this often complicated question is what gave tone to the book, and together with beautiful essays I received from 6 authors. On portraiture, surfaces and currents, I love photographing portraits of people. Portraiture is in fact very little about photography and more about relation between persons behind and in front of the camera. And someone said that it's like shooting air between, kind of. Both people involved are giving something. I personally never liked these posed portraits, and for Vichna, looking at contact sheets, choosing with my lens for that one frame, and it was almost always only one frame from all those 36 shots from one film I shot of each person. And that frame, when I see that they give me that genuine look in their eyes, that was chosen. I chose it to print in darkroom as a lit print. Mela, għal Zvezdan il-ritratt ta' persuna, tal-wiċċ ta' persuna, huwa anki kumment dwar ir-relazzjoni bejn il-persuna li qed tieħu ritratt u l-persuna li qed tiġi fotografata. U ritratt anki tal-mument, tal-ispazju, tal-vojt, jew tal-punt li hemm bejniethom, tal-konnessjoni li hemm bejniethom. Naħseb ħafna drabi il-poeżija hekk tagħmel, le, il-poeżija ma titkellimx biss dwar dik il-mara Nadia li qed taqla swat fil-kċina mir-raġel tagħha li qed jabbuża mis-saħħa tiegħu li jrid jitkellem. Imma hija dwar relazzjoni bejn il-poetessa li qed tikteb fil-każ tiegħek dwar dik il-mara u anke dak ir-raġel, le? Regarding Undertow book, which is Undertow book is collaborative work, part of the Rima project. And in this particular book, I could probably recognize, understand, and relate to the stories of people much quicker and with more ease, being a migrant myself. And Undertow, a current of water below the surface, which is moving in a different direction from any surface current. I guess if Vichna book consisted only on reproduced photography prints, that would probably only scratch this surface. As Kapka Kasabova writes in her latest book, history is seen horizontally but read vertically, and that we don't often explore how families digest big historiogeographies, how this sculpt our inner landscape.
And I'm sure literature can go deep in that verticality, finding layers of the past and layers of causes and opening eyes to many people in the present. Se niġu lura naturalment għal Nadia u l-poezija tagħha fil-kċina, ma sadattant Zvezdan tkellimna wkoll dwar xogħol ieħor tiegħu li qiegħed hawnhekk f'idejja wkoll jismu Undertow li fih kadu sem fost l-oħrajn Virginia Monteforte li jisbiljardu numru ta' nies oħrajn li qed jitkellmu dwar Undertow. Undertow fis-sens ta' dak il-kurrent li qiegħed fil-qiegħ u li għaddej kontra il-kurrent li hemm fil-wiċċ. U f'dan is-sens naħseb il-letteratura hekk tagħmel Nadia, ġifieri qabel kont qed inkellmek dwar il-poeżija tiegħek fil-kċina u l-idea li il-poeżija hija anke r-relazzjoni Nadia li tinbena bejnek bħala poetessa li qed tosserva lil dik il-mara qed tissawwat. U dik il-mara imma anke dak ir-raġel li qed jissawwat. U hawnhekk għandek fil-każ ta' Undertow li kienet jitkellem fuq Zvezdan u anki din l-idea sabiħa tiegħu tal-vertikalità li l-letteratura mhix fil-wiċċ, mhix il-wiċċ, wiċċna, imma wiċċna fil-font il-vertikali li jinżel fil-qiegħ. X'tgħidilna fuq hekk, Nadia? Naħseb jorbot ukoll ma li beda jgħid l-ewwel Karl fil-verità li fl-aħħar mill-aħħar l-ewwel naħseb illi differenza wkoll bejn letteratura u propaganda hija li propaganda dejjem ħattik risposta, anzi kważi naħseb ħattik risposta qabel ma inti jkollok iċ-ċans issaqsi mistoqsija, mentri l-letteratura ħafna drabi ma tipprovax ittik risposti, tipprova toħloq spazju ta' riflessjoni illi forsi tipponta subajja lejn issue partikolari ma li ġelek issaqsi mistoqsijiet, u ġelek b'xi mod tirreaġixxi, issa tista' tirreaġixxi b'mod mentali, issaqsi mistoqsijiet razzjonali, eċetera, ma wkoll iġġelek tirreaġixxi bl-emozzjonijiet tiegħek u hija wkoll kwistjoni ta' emozzjonijiet. Karl semma l-awtentiċità pereżempju, jiena nemmen ħafna li kull forma ta' arti għandek il-kwistjoni ta' empatija. Pereżempju, ikun hemm ħafna nies li jsaqsuni test pereżempju bħal fil-kċina, ma mhux dak biss sewwa, anke jekk pereżempju ħanirreferi għal test ieħor li huwa Viva la Vida jew Idu bej kuxtejja. Fejn jgħidulek imma dawn ġejjin minn esperjenzi personali tiegħek huma autobiografiċi, anke ġieli għal-rota, għal-romanz bħal-rota kemm il-darba ġejt mistoqsija dik id-domanda. U pereżempju hemm risposta ta' Judy Chicago illi vera toġobni, illi meta Judy Chicago kienet qed taħdem fuq il-proġett tagħha The Bird Project, kien hemm min qalilha imma kif tista' inti taħdem fuq xi ġifieri li twellet meta inti qatt ma wellit, meta inti qatt ma kellek tfal, allura qatt ma esperjenzajt dik il-ħaġa. U Judy Chicago risposta tagħha kienet illi jekk inti għandek bżonn ħanejdilkom bl-Ingliż għax qed insiba diffiċli naqlibha bil-Malti. Do you have to be crucified to be able to paint the crucifixion? U naħseb illi fil-letteratura għandek dik ukoll, fimti li pereżempju iva għandek l-empatija nafa jiena li din il-mara li qed tiġi imsawta li din il-persuna x'jista' jkun raġel li qed jiġi msawwat, jista' jkun tifel li qed jiġi msawwat, nafa jiena din il-persuna min din il-persuna naħseb li fil-verità mhijiex daqshekk importanti. Naħseb li hija importanti imma l-emozzjoni li hemm warajha li inti jirnexxielek li inti kollok l-empatija bħala artist illi inti jirnexxielek tpoġġilek innifsek fil-post ta' dik il-persuna, x'emozzjonijiet hemm, fimt? U l-istess naħseb min-naħa tal-qarrej biex inti dawk l-emozzjonijiet jibqu pereżempju Wayne minnhom beda għamel referenza għal fatt illi meta jkun qed jikteb hemm ħafna affarijiet, hemm ħafna dettalji żgħar fix-xogħol tiegħu illi forsi minn hawn 10 snin oħra mhumiex ħajkunu daqshekk ngħidu evidenti ovvji għall-qarrejja illi forsi jkunu nsew jew forsi ma jkunu għadhom żgħar wisq biex jiftakru ċertu dettalji għal xiex eżatti qed jirreferi. Jiena dik il-ħaġa pereżempju ma tinkwetanix fis-sens illi
ġrat li il-weekend li għadda bħalissa tifla tiegħi qed tistudja Macbeth l-iskola, Macbeth ġie miktub sekli ilu, imma kien hemm passaġġ partikolari f'Macbeth fejn qed jitkellmu dwar dan il-personaġġ illi jaf u qed iħoss illi n-nies li għandu madwaru kif tgħid qed jaġixxu skont l-ordnijiet tiegħu, imma qed jaġixxu skont l-ordnijiet tiegħu mhux għax verament jemmnu fihom imma out of fear. U għandek ukoll Macbeth li qed jiġi portrayed, qed jiġi muri bħala indannat. U għandek 4 linji illi meta qrajthom fil-kuntest ta' dak li kien qed jiġri waqt l-elezzjoni l-Amerika fejn qed jitkellem fuq Macbeth, qed jitkellem fuq kuntest kompletament differenti, imma jiena rajt li Trump fil-White House, pereżempju, sa naf li qed noħroġ mill-mistoqsija tiegħek imma li rid ngħidlek hu illi naqbel perfettament ma dak li beda jgħid Karl qabel, illi anka fil-poeżija ta' ġenin, pereżempju, bħal ta' Karl, illi tiklu huwa ġenin, okej, ma tiklu huwa indikazzjoni forsi ta' x'kien l-ispunt illi għen lil Karl jikteb dak it-test sewwa, imma li jifdal fl-aħħar mill-aħħar meta taqsar huma l-emozzjonijiet, huma l-mistoqsijiet, huma riflessjonijiet illi l-ħsieb li jibqa'. U l-esperjenza letterarja naħseb le? Jiġifieri Nadia jibqa' apparti l-emozzjonijiet li qed isemmi inti, jibqa' anki l-esperjenza letterarja, jiġifieri dik l-esperjenza li kapaċi toffri l-letteratura u li mhux kapaċi joffri l-ġurnaliżmu. Il-ġurnaliżmu jagħmel affarijiet differenti, il-kronaka, l-istorja fis-sens ta' dik li tiddokumenta dak li jiġri, tagħmel affarijiet oħrajn, imma l-letteratura nistennew li l-inna b'xi mod anki biżbuħija tal-lingwa li beda jirreferi għaliha bl-istil li beda jirreferi għalih fil-bidu Wayne u anki naturalment Zvezdan, nistennew li dik il-lingwa tqanqanna lilna, ċċaqlaqna, temozzjonana, anki l-lingwa nfisha. Kif ngħid fil-bidunet, Adrian, għandek il-kwistjoni, il-ġurnaliżmu wkoll jista' iġielek tħoss ċertu emozzjonijiet, jista' wkoll iġielek issaqsi ċertu mistoqsijiet. Id-differenza bejn ġurnaliżmu u letteratura, mbagħad għandek it-teknika li għandek il-kwistjoni ta' teknika, għandek il-kwistjoni ta' stil, għandek il-kwistjoni ta' fil-każ tal-letteratura ta' kif inti qed tuża l-kelma u kif inti l-lingwa li hija xi ħaġa li huwa spazju pubbliku fl-aħħar mill-aħħar. Il-lingwa huwa forma ta' spazju pubbliku. Nadia, naturalment hemm ġurnaliżmu li huwa li titpaxxa taqrah li jtik esperjenza tal-kelma mill-isbaħ u anki f'Malta għandna minnu dan, imma naħseb il-funzjonijiet huma differenti, le? Eżatt. Jitilqu bi skop differenti. Iva, għax dan huwa suġġett li huwa qalbi ħafna. Jiena stess ġej mit-tradizzjoni ġurnalistika u f'ċertu sens għadni nipprattika f'dan ix-xogħol li għandi bħalissa bħala media advisor fl-industrija monetarja. Ma iktar milli qalet Nadia lil mill-ovvju li huwa ovvjament l-istil u t-teknika li distingwi l-ġurnalizmu mill-letteratura u viċeversa. Jiena nħoss, dejjem nħoss, illi anka wara li nkun intervistajt nies, li nkun ġarrab xi tip ta' kriżi umanitarja, jew xi event illi jaħtieġ li jiġi narrat, ikkronikat, iddokumentat. Meta tieħu tibħass lura, l-ilm mill-event li l-ewwel dmir tal-ġurnalist huwa li jiddokumentaħ b'mod fatwali, b'mod veru, b'mod truthful, sewwa il-letteratura għandha livell ieħor ta' truthfulness, ta' verità, li hija l-esperjenza u l-kundizzjoni umani. Mhux bil-forsi il-fatt immedjat imma realtajiet li huma iktar forsi fit-tul, Eżatt, ġifieri il-ġurnalist jikxiflek il-korruzzjoni taħt ir-reġim ta' Joseph Muscat u li wieħed jiftaħ account il-Panama l-għadda tal-elezzjoni. Dik hija kronika li għandha tiġi mikxufa għall-istorja u għall-benefiċċju tal-ġustizzja. Il-letteratura titħollok fil-moħħ ta' Chief of Staff li diġà qed jikkumplotta
biex għarreba il-poter kif qed jużah, l-imħabba u l-odju u l-mibeda, u dak huma ingredienti ħafna ikbar mill-fatt innifsu, sewwa mill-event. L-event huwa kważi skuża biex titkellem fuq in-natura umana, il-kondizzjoni umana, kif inti tinbidel il-moment li tidħol Kastilja, kif inti tinbidel il-moment li defni tibda tikteb dwarek u tkun li tittajjara. Dawk huma l-kondizzjoni umana li l-ġurnaliżmu jista' jikxef biss sa ċertu punt għaliex mhuwiex ir-raison d'être tiegħu. Il-ġurnaliżmu għandu l-funzjoni ħafna iżjed immedjata li però qiegħed ukoll jagħti focus lill-istorja li qiegħda tinkiteb. U dik nħossha ħafna jiena meta nħoss li għandi nieħu pass lura għadni ġej minn pereżempju nintervista refuġjati li ħarbu mis-Sirja li kienu taħt teddida għal ħajjithom, jew Gaza li n-nies li tilfu kollox għaliex l-Iżrael attakkathom. Hija ħaġa waħda li tiddokumenta dak, ma ħaġa oħra li tipprova dik tagħmilha xi ħaġa li nistgħu nirrelataw għaliha li xi ħadd li qatt ma daħal fil-Palestina jista' jħoss illi xi tfisser illi mara titlef il-bina sempliċement għax kienet jaqsam it-triq biex imur l-iskola u xi ħadd sparalu għaliex sempliċement għax hu Palestinjan pereżempju f'dan il-każ. Dik hija naħseb parti mill-funzjoni, again, mhux esklusiva, ma naħseb hija parti ċentrali mill-funzjoni tal-letteratura. Ħaġa oħra, Adrian, skużani, unżomm fil-qasir. Anka b'relazzjoni ma' dak li kienet ittajt Nadia qabel inti staqsejt lil-Wayne, jien jiġi f'moħħi ħafna meta qed nitkellmu fuq kemm ħajibqa' rilevanti test miktub dwar xi ħaġa verament speċifika li qed isseħħ illum. Jiena wieħed mill-awturi leġġendarji għalija huwa Ġwan Mamo. U li tinna venut fl-Amerika huwa mimli b'referenzi li at face value ma tkunx taf x'inhuma. L-ewwel darba li qrajtu ma kellix idea fuq ċerti nies li qed jitkellem, li qed jirredikola, li qed jiżduffjetta, imma tant qala b'mod tajjeb, tant qajjim li kurżità li ġan infittex minn huma fuq min qed jitnejjeb. Qed jitnejjeb b'nies tal-poter, qed jitnejjeb b'nies li huma akkużati bil-mażunerija u nies bil-kleriċi u bil-knisja li tabbuża mill-poter, mill-ignoranza, fl-għamil aħħar il-messaġġ jekk trid tiddistilla ta' li tinna venut fl-Amerika huwa li l-ignoranza toqtol, l-ignoranza hija fatali u tagħti twassal għal korruzzjoni tas-soċjetà f'istituzzjonijiet bħal knisja, pereżempju. Dak huwa messaġġ qawwi immens, imma qed joħorġu b'dettalji li tista' tifhem u tista' ma tifhimx, però ma jimpurtax. Jekk xejn inħoss tant huwa b'saħħtu u qawwi u tant huwa jikteb mod li jingaġġak li ġan immur infittex fuq min qed jitkellem u ġan infittex iktar mod storiku ta' riċerka li lin mill-romanz li ħabbejt naqra tant. U għandek ukoll naħseb Karl Wayne intom tagħmluha it-tnejn li ħafna it-tnejn intom tagħmluha tajjeb ħafna. U inti qed issemmi Ġwan Mamo sewwa imma għandek dak is-sense of humor li inti semmejt u sense of humor huwa arma fil-verità, ġifieri u ħafna kif taqbad huwa forma ta' protesta, huwa is-sense of humor huwa mod ta' inti kif tiġbed l-attenzjoni lill-udjenza. Issa fid-dinja tal-arti ħafna drabi meta inti għandek protest art, għandek ġiex armi dominanti. Fuq naħa minnhom għandek dan, għandek is-sense of humor illi ħafna drabi jaf jiġbed in-nies u mbagħad minn hemmhekk iġġielhom inti jirriflettu dwar ċertu affarijiet, jew inkella għandek dak li jiena nsejjaħlu in your face. Fimt? Fis-sens li huma affarijiet huma iktar radikali. Issa ħanagħmel referenza kif taqbad tgħid għal-visual arts, għal-darbohra, ma jekk per eżempju, kif taqbad tgħid, ħanitkellem fuq issa l-arti feminista sewwa u l-ewwel bdejna nitkellmu fuq il-lingwaġġ li wieħed juża, l-għodda li wieħed juża. Per eżempju, hemm artisti feministi
visual artists illi qegħdin jużaw id-dem li jaraw kull xahar bħala għodda minflok jiġifieri qed jużaw paint, normal paint, qed jużaw din il-ħaġa, fimt? Issa dik għal ħafna nies hija xokkanti, pereżempju, jew għandek artisti oħra li pereżempju lesti iweġġu lilhom infushom l-ewwel persuna qed jiġri f'moħħi huwa Pawlenski, qed jiġini f'moħħi Pawlenski għaliex dan l-aħħar kien hawn kontroversja sħiħa dwar kif taqbad tgħid dwar dak li hu sejjaħlu œuvre d'art work of art li għal nies oħra ma ħassewix li kienet work of art. Madam Pawlenski pereżempju meta kien hemm il-Pussy Riot li għamlu kif tgħid għamlu kunċert ġewwa Katedral Ortodoss ir-Russja u mbagħad wara ġew arrestati waqt li huma kienu għaddejjin il-proċess tal-qorti, eċetera, dan iddeċida illi x'ħajamel ħajħid xuftejh. Ġifieri għandek daw il-ġiex naħseb fl-arti tal-protesta jekk ridu nsejħula hekk għalkemm naqbel ma' Karl li m'hemmx definizzjoni, għandek daw il-ġiex armi illi ħafna drabi jaħdmu li huma lija l-ġiex armi dominanti għandek fuq waħda għandek li tixxokkja l-persuna u fuq naħa l-oħra għandek is-sense of humor li huwa forsi iktar sottili, huwa mod iktar sottili ta' huwa arma. Is-satira le ħafna drabi. Eżatt. Jien nagħmel distinzjoni bej is-satira u sense of humor, fis-sens li s-satira meta speċjalment qiegħda tissatirizza u tirridikolizza l-poter hija xi ħaġa salvaġġa. Bla dubju. Hija xi ħaġa li għandha di natura tkun salvaġġa, ardita, unapologetic, bla dubju, offensiva, parti mid-definizzjoni tagħha. Ġwan, mammu ma tantx jom oda biex ngħidu kollox, ġifieri għal żmienu ċertament ma kienx jom oda u kellu jħallas prezz għalija din. U wejn nixtieq nintroduċi aspett ieħor. L-għonet osservazzjoni malajr. Il-letteratura ta' protesta waqt attività ta' protesta. Ġifieri in-nies għandha bżonn lil dawk l-individwi li kapaċi jleħnu li esprimu illi mhux jgħidulna x'inhuma l-fatti għax dawk ġa nafuhom mill-gazzetti, mill-ġurnalisti li ħafna drabi jissagrifikaw ħajjithom u jissugraw ħajjithom ukoll biex jgħidu l-verità, ma għandna bżonn dawk in-nies illi lesti illi jesprimu li jitkellmu fuq. U f'dan is-sens il-letteratura għandha l-opportunità li tilħaq udjenzi li normalment ma tilħax. Għandi dik il-mistoqsija, mbagħad għandi mistoqsija oħra lik. Ħammix beklu waħda, naħseb hawn Malta ġeneralment hawn bżonn iktar nies li ma jklassifikawx ruhom jew ma jistgħux jiġu klassifikati bħala artisti, attivisti, akademiċi, sabiex isemmaw leħenhom. Inti semmejt id-diskorsi ta' protesta waqt attivitajiet ta' protesta u veru nuqqas kbir ta' nies li għandhom il-kuraġġ joħorġu jitkellmu jartikolaw il-ħsibijiet tagħhom. Jien li fil-protestijiet nkun daqsxejn iktar preżenti tal-aħħar snin nieħu gost meta nara il-ħna terzi jitkellmu, meta nara residenti li huma direttament milqutin minn l-iżvilupp żejjed, meta nara attivisti inqas magħrufa fil-kamp tal-feminiżmu jwasslu l-messaġġ tagħhom favur l-għażla. Hemm bżonn diversità ta' vuċijiet u naħseb li l-letteratura u Malta forsi jista' jkun tat l-impressjoni illi l-arti u l-protesta jista' jkun daqsxejn iktar esklusivi. Però naħseb in ġenerali u din hija xejra li qed nara tinbidel dal-aħħar ftit ta' snin, in-nies qed tagħmel ftit iktar kuraġġ, jiġifieri m'hemmx għalfejn tkun xi ħadd biex tkun irrabjat u mhux biss tkun irrabjat bis-social media, iżda tkun irrabjat direttament. U nixtieq li f'dik li tissejjaħ demokrazija healthy ma jitkellmux dejjem l-istess nies. Iżda jkun hawn vuċijiet ġodda inqas magħrufa illi huma l-aħjar pożizzjonati biex waslu il-problemi li għandhom huma lill-udjenzi. Naħseb naqblu miegħek le, ġifieri tara l-entużjażmu tan-nies meta jkun hemm dat tip ta' interventi, ma nafx niftakar Matthew Borch, niftakar l-Emanuel Mifsud, lilek stess, l-Andrea Dibin u tant nies oħrajn li jitkellmu. Però fl-istess ħin naħseb ħafna nies jistennew li l-kittieba jitkellmu f'dawn il-momenti, jekk ovvjament ikunu kawżi li huma jaqblu magħhom. Le, hemm bħalli kieku aħna nixħtu fuqhom
din ir-responsabbiltà l-kittieba le? Jien nixtieq kieku hawn iktar kittieba li jitkellmu ħanejtek. Jiena qiegħed daqsxejn pożizzjoni skomda biex nitkellem għax għandi rwol doppju, però nemmen illi mhux se ngħid li hija responsabbiltà jew obbligu fuq il-kittieb jew l-artista li jiskjera ruħu, għandu dritt ma jiskjerax ruħu, però nixtieq li Malta ssir naraw moviment ta' artisti kif hemm f'ħafna pajjiżi anke qrib tagħna l-Italja għandha ġenerazzjoni sieħa ta' artisti huma f'liema qasam huma illi dejjem skeraw ruħhom pereżempju kontra l-faxxiżmu. Jekk naraw il-films ta' Volonté pereżempju huwa bniedem illi ddedika parti kbira mill-karriera ċinematografika tiegħu mhux jipprotesta iżda forsi anke jfakkar f'dak li kien il-faxxiżmu fl-Italja, f'dak li kien jagħmel il-faxxiżmu kien jagħmel anka f'pajjiżi oħrajn, pereżempju Operazzjoni Ogro ambjentat fil-Spanja. Jiġifieri kien hemm dak l-element għaddej bej protesta u dokumentarju illi kien hemm artista li ħal interess li jagħmel dawn ir-ruoli u nixtieq li Malta xi darba eventwalment naslu biex l-artista li mhuwiex il-black sheep, li mhuwiex l-artista marġinat, iżda l-mainstream tal-artisti jkunu artisti li huma kapaċi jipprotestaw. Naħseb ħaġa li forsi nixtieq nżid ma' ta' Wayne huwa illi f'Malta għandna viżjoni tal-arti in ġenerali verament parrokjali u servili. Meta tqis speċjalment il-mużika u l-idea li biex tkun xi ħaġa trid tkun promoss mill-istat permezz tal-Eurovision, pereżempju, iċ-ċokon tagħna li jekk jiena ħanitkellem kontra policy li qed jagħmel il-Ministru u l-istess Ministru li ħajappuntani għal fuq xi kunsill. Ġifieri din l-awturi huma parti minnha. Għandek ukoll Karl, sorry, għan interrompik moment, ma għandek ukoll dak li qal Wayne fil-bidunet li ħafna mill-artisti Maltin biex ikunu jistu pereżempju kif tgħid jikkompletaw proġett jew anke jibdew proġett jiddependu wkoll minn fondi pubbliċi. Allura sa ċertu punt naħseb li ikun hemm dak il-mument fejn inti tistaqsilek innifsek ħajtuni il-fondi darba li jmiss jekk jiena ħanoħroġ kompletament out kontra xi ħaġa fimti li qed jagħmel it-tali persuna jew li qed jagħmel il-gvern bħala entità. Ma fil-verità l-ebda artist Malti mhux se jmut bil-ġuħ għax ma jħux fondi, iktar serviliżmu mediterranju nepotistiku li jiena ma rridx inċaqċaq il-qasba ma' xi ħadd li huwa fil-poter. Mhux għax mhux ħajtini 1000 euro, l-ebda artist Malti mhux se jmut bil-ġuħ għax ma jħux. Mhix kwistjoni li tmut bil-ġuħ, ħasbija kwistjoni li biex inti tatwa ċertu proġetti artistiċi jew ħatoħroġ il-flus minn butek li hemm bosta artisti li ma jistgħux jagħmluha jew inkella jekk m'intix ħadd irċievi fondi pubbliċi il-proġett mhux ħajsir. Fimt? Imma mbagħad sa ċertu punt la darba inti hemm dik Ma di differenti xejn minn li pereżempju jien kieku kon ġurnalist u nixtieq inkun fil-PBS fix-xandir nazzjonali nigrilja lill-gvern. Naf li ma tistax isseħħ, alla rrid infittex avenues oħra u l-istess l-artist. L-artist ma jistax ikun mixtri mill-istat permezz ta' dawn il-fondi. Irid isib mod ieħor u ftit minnha huma fil-verità full time li jekk jinqatalhom xogħolhom ħajmutu bil-ġuħ. Iktar sopravivenza kulturali fiħdan il-moralità parrokjali li għandna fuq dil-gżira. Ħanismaw l-Wayne fuq dal-punt? Jiena żid ma qalet Nadia, naħseb iktar milli forsi veru iktar milli forsi l-artist ma jmurx bil-ġuħ, iżda dawk l-aċċess għal dak il-fondi xi jippermettilek tagħmel jekk inti ħadd il-fondi mingħand il-gvern. Se tkun tista' tikkritika bl-istess mod lil minna taħarsek li l-wakas ta' biting down that feeds. Xi ħaġa tinkwetani wkoll huwa pattern li anke barra minn Malta ħafna artisti jibdew b'ċertu lostru, b'ċertu veloċità, mbagħad jien naf jekk huwa grupp mużikali jista' jbiddel record label tiegħu u l-protesta tisparixxi jew tinxtorob jew tiġi mmansata li hija kważi l ħaġa għax qiegħed bih prodott li mhuwiex dak m'hemmx dak ir-rabja m'hemmx dak il-protesta oriġinali fih għadu mmarkat bħala mużika, bħala arti, bħala kitba ta' protesta, ma fil-verità hemm interessi biex dik il-protesta tkun titnixxef, tiddajjef, jiġifieri dik hija xi ħaġa tinkwetani wkoll fejn jitlu l-flus.
Xtaqt inqanqal punt ieħor, Nadia, Karl u Wayne lej l-aħħar issa. U dan il-punt huwa dwar il-kitba tal-letteratura u l-kitba tal-letteratura ta' protesta illum. Għax ir-realtà tagħna llum hija differenti minn kif kienet 20-30 sen ilu, u dan naħseb jinħass ħafna b'mod partikolari għax uħut mill-kitbiet tagħhom huma appuntu iktar immedjati fix-xogħol ta' Karl u ta' Wayne. U qed nirreferi għal jieħob insejħilha l-banalizzazzjoni tal-lingwa, insomma li ħafna nies jitkellmu fuqha, jew is-soċjetà tal-ispettaklu li jitkellem fuq u Gidebor, li tkellem fuq ħafna snin ilu fis-snin 60 Gidebor, pereżempju. Ġifieri din il-kultura li qed ngħixu fiha illum il-ġurnata li bl-internet il-kliem huwa irħis u rħis ħafna. U anki l-informazzjoni hija rħisa. Ġifieri Susan Sontag, pereżempju, diġà fl-1993 kienet qalet isma' jien rrid noqgħod attenta x'ingħid għax jien rrid noqgħod attenta li l-letteratura tagħti informazzjoni jew aħbar għax l-aħbarijiet diġà qegħdin hemm barra, il-kliem diġà qegħdin hemm, allura diġà qiegħed hemm il-kliem. Ġifieri il-kittieba f'din il-kultura, f'dan il-moment storiku mimli bil-kliem, mimli bl-istqarrijiet, mimli bil-veritajiet u bin-nofs veritajiet u bil-gideb. Il-kittieba x'jistgħu jagħmlu biex jgħidu affarijiet li mhux qed jintqalu diġà jew li jgħiduhom b'mod illi mhux qed jintuża diġà dak il-mod, speċi il-rwol tal-kittieba issa, l-ispazju tagħhom dieq kien. Forsi nibdew b'Wayne. Le, naħseb ir-rwol tal-kittieba ma x'kienx, naħseb ir-rwol tal-kittieba semma għandu jikber iżjed u għandu jespandi iktar. L-internet veru ġab l-informazzjoni b'xejn, ġab ukoll il-miżinformazzjoni b'xejn hija ħafna iktar aċċessibbli kif nafu llum. Il-bira kont insegwi d-dibattitu bej Karl u Matjovella fejn kienu jitkellmu dwar xena tal-ġurnalizmu Malti qabel ma daħal social media, semmaw il-radio phonings, semmaw l-ittri fil-gazzetta li kienu jagħtu ċertu piece forsi differenti lil-nies li kienu jikkontribwixxu b'dak il-mod. Ix-xena nbidlet issa ovvjament hemm dak li jsejħulu for all intents and purposes mhuwiex level playing ground fid-demokrazija, Facebook ta' illużjonijiet ta' demokrazija lil ħafna nies u assolutament neħħa wkoll nħoss il-pis ta' responsabilità fejn tidħol il-libertà tal-espressjoni. Libertà tal-espressjoni fatt hija libertà li ġġib magħha ċertu responsabbiltajiet li inti tkun responsabbli dak li qed tgħid iżda dawn responsabbiltajiet spiss jintesgħu u hemm inħoss hemm kurrent qawwi ta' miżinformazzjoni għaddej fejn jistgħu jitlu l-kittieba fejn tista' tidħol ix-xena kulturali hija mhux se nuża l-kelma edukazzjoni imma naħseb li ċertu narrattiva terġa' tinkiseb lura. Fi żmien meta l-artisti, l-awturi kienu ħafna iktar rispettati forsi milli huma llum, għax illum għandhom kompetizzjoni minn nies insipidi jien naf l-influencers ta' Instagram. Għandna ċelebritajiet redikoli fuq il-xandir nazzjonali kull filgħaxija, għandna nies li qatt ma qabdu ktieb li saru ġurnalisti ma nafx bliema mod misterjuż. Allura hemm dan it-tfaqqir ġenerali tad-diskors fejn jiena nħoss li mhux biss l-artisti anke l-ġurnalisti ta' jiġifieri għandhom bżonn jiġu jieħdu ftit lura rridni f'idejhom u jmexxu ċertu narrattiva kontra dak il-fluss ta' miżinformazzjoni li għaddejjem barra. Ma naħseb li noqogħdu attenti wkoll Wayne għal dan il-kontrast jew dan il-konflitt kultant naħseb jien ftit superfiċjali bej il-kelma tal-poplu u l-kelma ta' dawk li jafu, le? Ġifieri, inti ċertament mhux dan li qed tgħid, anzi din hija tema fir-romanz tiegħek le f'Kapitali. Naħseb anzi dak il-konflitt inħader apposta minn persuni minn organizzazzjonijiet stabbilment li għandhom interess li jkun hemm din il-ġlieda. Fi żmien konna ngħidu kien hawn il-ġlieda bejn il-klassijiet. Issa forsi il-ġlieda bejn il-klassijiet m'għandniex insemmuha daqshekk. Però hemm dak il-kurrent ta' qed jitkellmu l-ignoranti li jien huwa kurrent li jdar danni frankament għax huma nies illi
jasbu li għandhom xi valur morali iżjed minn ħaddieħor. Huma nies l-istess nies li qegħdin bil-mod tagħhom ifexxu ħafna miżinformazzjoni fis-soċjetà. Karlu Nadja, fil-qosor ħafna x'fadlilna minuta u nofs. X'inhu r-rwol tal-kittieba f'dan l-ambjent marraq fil-kliem? Jiena mala kemm jista' jkun, l-għonet naħseb li din mhix problema jew kwistjoni jew domanda ġdida. Illi dak li kollox intqal ilha tintqal. U mhix l-ewwel darba li qed niffaċċjawha bħala domanda. Kull ġenerazzjoni tiffaċċja. L-essenzjali intqal diġà. Issa għandna eventi, għandna ġrajiet li jibdlu ftit lawnu li hemm l-istorja. U l-rwol jekk aħna nitkellmu fuq rwol. Wieħed mill-rwoli tal-awtur huwa li jibqa' jgħid il-verità tal-kundizzjoni umana, il-verità li tweġġa, il-verità li tina id-dawl, titfa' d-dawl fuq il-kundizzjoni tagħna. Viżavi l-poter, viżavi l-gideb, viżavi l-affarijiet li qegħdin jidhru madwar. Grazzi Karl. Nadja? Nixtieq nenfasizza fuq ġiex kelmet li qed intom, Adrian, il-kelma li tiġa teżisti li qalet Susan Sontag u mbagħad wejn semma narrativa u naħseb li pereżempju li qed jippruvaw jagħmlu wkoll ħafna artisti nisa, ħafna kittiba nisa hija il-lingwaġġ kif qed l-ewwel, il-lingwa hija spazju pubbliku. Hemm narrativa li tiġà hija narrativa patriarkali u naħseb li wieħed mill-affarijiet, waħda mill-affarijiet li l-kittiba nisa jistgħu jagħmlu hija biss to question that narrative, illi anka l-istruttura tal-lingwa. Bħalissa fi Franza, per eżempju, għaw moviment illi għaddej ta' nisa illi qed jikdbu u qed jiffeminizzaw il-lingwa kemm jista' jkun. U mhux sempliċiment qed nitkellmu fuq illi tbiddel minn auteur tagħmilha autrice, qed nitkellmu fuq affarijiet iktar radikali. Qed tifhem illi fejn inti pereżempju jekk bil-Franċiż ħadd tgħid il pleut, inti ħadd tibda tgħid elle pleut, għalfejn il fl-aħħar mill-aħħar. Fimt, u naħseb li hemmhekk kif qal Karl, kif taqbad tgħid, għal darbohra nerġa' lura mhux biss il-kontenut ta' x'inti tgħid imma kif qed tgħidu. U naħseb illi jekk hemm l-idea ta' li kollox diġà intqal lilha hemmhekk, imma kif tintqal hemmhekk imbagħad hija l-arti li inti kull darba qed tgħidha b'mod ġdid. Forsi qed tgħid l-istess affarijiet li qalu awturi ta' qablek, artisti ta' qablek, imma kull darba qed tgħidha b'mod ġdid. Proset Nadja, fl-aħħar mill-aħħar il-kittieb għandhom il-kelma le? Dik hija l-materja prima tal-kittieba u dak huwa l-kejl li bih inqisu x-xogħol tal-kittieba, ġifieri kemm kapaċi jisaħruna bil-kelma tagħhom u bil-verità dik l-onestà totali li semma Zvezdan fil-bidunet. Nixtieq nirringrazzja ħafna lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb li ħareġ bl-idea li ssir din il-diskussjoni, lil Wayne Flask, lil Zvezdan Reljić, lil Karl Schembri, lil Nadia Mifsud, lil Matthew Borch u l-tim tekniku u nittama li din kienet diskussjoni illi uritkom il-possibilitajiet jew komplet insomma saħħa l-idea tagħkom illi l-letteratura toffri ħafna possibilitajiet li tirrakkonta il-verità anki meta ma tkunx qed titkellem fuq ir-reali, anki meta tkun fantastika, anki meta tkun immaġinarja. Grazzi u lejli tajb li kulħadd.